Għada kem ġit fitmima l-konferenza ġenerali għanwa tal-partijt laburista, konferenza li ġit fitmima b-diskors mim li vizjoni u kuraċ li l ministru u l-mesċej tal-partijt laburista Dr. Joseph Muscat għadda kem li delegati u kif koll li l-poplu malti għawċi għara l-ewel sidġimat ta' Gvern ġdijt. Fid-diskors tijaw tal-eluq tal-Konferenza Ġenerali Anwali tal-Partit Laburista, il-Prim-Ministru Muskat Muscat sosna l-lumiex il-ġurnata tal wasla da l ġurnata tat-tluq ta' proġett fermi gbar minn dak il-jaddejna minnu matul dawn l snin. Joseph Muscat saħaq l partit laburista matul dawn l-aħħar ħames snin bidel il-kunċetta kif issir il-politika f'pajjiżna fejn sfida s-sistema ta' politika tal-firda u ġi ta' politika mibnija fuq l biltajiet ta' kull individwu. Irnexxilna nagħmlu dak li ftit kienu jaħsbu li seta' jsir min partit li ħares fih innifsu, medi fih innifsu, imqatta fih ir Irnexxilna Nħol u moviment. Il-Prim-Ministru Laburista għal il-li jissa wasa l-żmien sabiex namlu kizbit akbar u nisset jaw limiti ferm aktar il-bot minn dak il-li kona namlu matul il-xur li għaddew fil-waqt li Joseph Muscat għal li huwa ġispirat minn politiċi ta' żewġ naħat, fosthom George u wedi qadami adami saħaq li l-perit jibqa' dejjem bħala punt ta' riferiment għalih f'ħidmietu u ħsibijietu. Irringrazzjaw koll il-predeċessur tiegħu Dr. Alfred Sant li fi qatt ma fil-ħidma tiegħu matul dawn il-ħames snin. Eks mexxej li fi Musqatu Muscat huwa ta' kif wieħed għandu jkompli jaħdem b'lealtà assoluta. Il-Prim-Ministru tkellem u koll fuq il-pjan tijaw, pjan li nidaħ 5 ilu u li kellu jt'u l-15 sena. U għasossna li dan il-pjan għal kem kienem min kritikax u zebilħu sissa t-iġar fl-ewel 5 snin tijaw, pjan li se jkompli miex il-qoddim ma' t'u l-snin li ġejjin. Għaddaw koll messaġ dirett li d-delegati u l-attivisti tal-Partijt Laburista, attivisti li fi kliemu seri kollum sem importanti f'dan il-pjan għal pajizna fl ewwel ħames snin għandi bżonkom ferm aktar f'dawn it-tini ħames snin. Joseph Muscat għal li wahda mill-akbar sfidi li għandu l partit hija dikta bidla fil-mentalita, bidla fejn fija wara 25 sena fl oppozizjoni irdu nibdew naħzbu u naġiċxu u naħdmu bħala gvern. Forsi għaw minna li dġabeda bada jimmissja l-oppozizjoni, jille, muqet nimmissja xe l-oppozizjoni. Unħedġiċkom timmissjaw xejn, għax ridu nidraw fil-gvern, għax ridu nkomplu natu servizz, għas li ġejjin għal-poplu malti għawċi billi inżommu l-kontat mal-poplu malti għawċi. Sosna li ridu nerfa u koll li t li ġib il-gvern, it-toqol tal-ħol in ta' xoll tal-erda tal-prekarjat, tal-avvanz fil-qasam ta' s-saxħa, ta' titjib fil-sistema tal-housing, tat tisħiħ ta' U dak il-li nħol u xol fawdex il Il-Prim-Ministru tkellem u fuq l-importanza li nibqaw viċini ċittadini u nibqaw nħossu l-polz tagħhom min juma liħor. Sa sabiex bekk ma nispiċċawx xnejxu f-torri tal-avorju maqtuħ mis-soċjeta. Mux ħaniġu lejlet l-elezzjoni. Ħassibuna fil-ħames snin kolla kem u sostna li din l-elezzjoni man trebħiċ mill partijt laburista iżda mill moviment li mbena madwar il partit Walek il-li jissanna l-obligu d dmir li nikverna u bħala moviment u mux bħala partit. In trebħed l-elezzjoni bħala moviment u rridu n bħala moviment. Joseph Muskat tħabbaru koll li fġunju li ġej il-ministru u s segretarji parlamentari ser jibdew sensila tal-aqat mal l-publiku mal sabiex bekk jibqaw iħossu l-polz ta' ċittadini li rapprezentaw. Il-Prim-Ministru għal li ju għalest jahdem ma' kullħat u kull min irrit jahdem maħna seri kollu l-opportunità sabiex jamel dan. fil waqt li t-defendaw koll l-kritika li saritlu me ta' ħatar personi ta' twemmin differenti f'bordijiet u autoritajiet uħra governativi u għal li seri jiddefendi defendi sal-axħar lazliet ta' personi wemmin laburista li għandhom kapacitajiet joffru li l-gwenġdijt. Blistess mot illi jinn id-defendi il-ħatrit li saru u ħajkomplu jisiru ta' persuni ma' jaqblux politikament ma'na jienħanku għetni id-defendi u nemmen il-poplu jaqbel ma'na l ħatrit kolla minn kull-naħa, minn kull-partijt inklus minn dan il partit għandhom ikunu ed-injuru l-Maltinu u uċin kapaxi jahdmu fl i warbu d-differenzi u jaraw il verament naslu. Joseph Muscat sosna li l-fat li l-gvern beda jahdem sa mill ewwel ġurnata li ġielet juri kemm il-ħin u verament prezzju salih sabiex biġbek jikun jista jiġi implementat il-pjan kollu ta' gvern ġdijt ġit ta' ċittadini Maltin u Li jekk għabell l-elezzjoni kont fiduċjus f'dan il-pjan il-lum jien ċertissimu illi ħajkun jgħat Tkellem fuq numru ta' proġetti li tiġabed jaħdem fuq om gvern ġdid, fostom bi drastiku fit-tariffi tal-mepa fil-waqt li semmaw kol numru ta' proġetti li ser toħroċ s sejħa ta' interessa lihom matul il-ġimat li ġejjin. Fostom il-ftuħ ta' żewġ ħażinos, wieħed f'Malta u li ħor f'Għawdex, ir-reġenerazzjoni ta' żona ta' shipbuilding u kif ukoll il-bini tal-Cruise Liner Terminal Il-Prim Ministru ħabbar ukoll kif sal-aħħar ta' Mejju Il-gvern serkunietin id mill ġdijt il-Permanent Residence Schemes, skemi sabiex l-investitori barranin li kunu rridu jieġu jinvestu f'pajizna jiena taw trattament xira. Joseph vela velaw koll kif fil ġemmat li ġejjien serkunietin ħatar kummissarju għas-simplifikazzjoni tal-proċedura amministrativa, Offiċjali li serkunieti għacċat minn-nofs il-burokrazija żejda li għetna f'l-investiment minn pajizna. U għatkelemu koll fuq il-problema tal-prekarijat f'pajizna fejn sosna li gvern mux seri kompli jittollera li kun kompliċi fil-sfruttar tal-ħaddima. l dawk il-minoranza sejra, għansi, wahdiet ta' employers, specialment employers li għandom kontratti governativi, li minna li jom l-abuwa tal-Halloween, u jipruvaw iduru iduru sabiex sfruttaw lil-ħaddi ma Fizmi li ġej u fil-kontrat li ħerġin dan il-lop mux se jkun aċċettat. Joseph Muscat saħaq li wahda mill-aktar deċizjonijiet li mlitu b'kuraċu determinazzjoni ma tul daw l ġimat kien eddik ta' ġowen kassaru personi transgender il-li jena ta' u drittijiet li kien ħakqom ħafna diskussjoni zejda u ezitazzjoni. Il-Prim-Ministru sossna li dak li ma sarx 25 sena mus serisir f-temp ta' s Ross serra ħmoħħ il-poplu Malti, li żgur mhux ser 25 sena sabiex isir.